Il-Gvern introduċa taxxa finali ġdida fuq id-dħul mill-kirjiet. Ir-rata tat-taxxa qed titnaqqas minn massimu ta' 35% għal waħda finali ta' 15%. B'hekk wieħed ikun imħeġġeġ aktar ma jevadix it-taxxa u jiżdied id-dħul tal-Gvern. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Edward Scicluna stqarr li l-Gvern ħass li kien hemm evażjoni kbira fid-dħul minn dikjarazzjonijiet fil-kera. Ir-rata ta' taxxa ta' 15% se tkun applikabbli għal proprjetajiet mikrija għal skop residenzjali jew bħala garaxxijiet. Kemm l-individwi kif ukoll il-kumpaniji huma eligibbli għal din it-taxxa ġdida mnaqsa li hija applikabbli fuq id-dħul mill-kirjiet li wieħed daħħal mill-ewwel ta' Jannar tas-sena li għaddiet. Il-Ministru Scicluna spjega kif la darba individwu jew kumpanija jiddikjaraw id-dħul annwali minn tali proprjetajiet mikrija u jagħtu d-dettalji mitluba dwar il-proprjetà fil-formola apposta iħallsu rata fissa ta' 15% taxxa fuq id-dħul gross totali mill-kirjiet. L-iskema hija volontarja, jiġifieri l-Gvern qed iħalli l-possibilità li min qed idaħħal il-flus mill-kirjiet jagħżel jibqa' jagħmel użu mis-sistema tat-taxxa tas-soltu fir-rigward ta' dħul li jkollu mill-kirjiet. Il-Gvern qed jagħti wkoll lill-individwi l-opportunità li jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom fir-rigward tat-taxxa jekk fis-snin li għaddew naqsu milli jiddikjaraw id-dħul li kellhom mill-kirjiet. Biex jibbenefikaw minn din l-opportunità, jeħtieġ jiddikjaraw id-dħul mill-kirjiet bejn l-2005 u l-2012 u jħallsu r-rata ta' 15% taxxa fuq il-medja ta' sentejn dħul. Fuq dawn id-dikjarazzjonijiet mhux se jkun hemm l-ebda imax jew penali. Il-Ministru spjega li jekk individwu jew kumpanija jippersistu f'li ma jiddikjarawx id-dħul tagħhom mill-kirjiet jew jiddikjaraw biss parti minnu, ikunu obbligati jħallsu r-rata sħiħa ta' 35% u magħha kwalunkwe penali u max li jirriżultaw wara investigazzjoni mill-awtoritajiet tat-taxxa.